Id-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo mill-fazzjoni tal-ex kap Nazzjonalista Simon Busuttil għamel diskors fil-Parlament sabiex jitkellem dwar il-ħsara li qiegħda ssir lill-Partit Nazzjonalista mill-kap Nazzjonalista Adrian Delija u l-ftit deputati ta' madwaru. Botti lejn Adrian Delija, Ivan Bartolo uża l-metafora ta' bor ġebel sabiex jiddeskrivi l-istat imkisser li jinsab fih il-Partit Nazzjonalista. Partit immexxi minn kap li għandu akkużi li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġej mill-prostituzzjoni. Imġieba inaċċettabbli għal Ivan Bartolo. Trid tkun bla qalb tara partit borġ ġebel u l-imġiba tiegħek tkun waħda inaċċettabbli. Ivan Bartolo ingħaqad mad-deputati nazzjonalisti Jason Azzoppardi u Claudette Buttigieg li qalu li d-deputati nazzjonalisti Kristi De Bono u Herman Schiavone qegħdin jagħmlu ħsara lill-partit meta riedu kamra bla flus għal Partit Nazzjonalista mingħand Jorgen Fenech u ltaqgħu miegħu. Dan meta l-oppożizzjoni kienet allegat li huwa s-sit tal-kumpanija 17 Black. Ivan Bartolo minkejja ma semmix lil Adrian Delija u lil Kristi De Bono ikkritika l-mod kif din il-laqgħa saret bil-moħbi tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Ta' nies illi aħna niltaqgħu bejn erba' ħitan u nħawdu bejnietna. Ivan Bartolo li ma rridx iċedi s-siġġu parlamentari tiegħu lil Delija qal li fil-partit hemm sitwazzjoni fejn hemm min qed jgħaddi b'gaffa u jinsa lill-oħrajn fl-istess partit. Min isir gaffa u min jaffeċ fuq l-oħrajn u għaddiju sħabek il-membri tal-partit u l-partit jirriflettu dak ukoll parti minnek. Qegħdin fi stat tal-biki qal Ivan Bartolo lejliet appuntament elettorali għal Partit Nazzjonalista. Sena u 7 xhur wara li Adrian Delija ħadd mexxija tal-partit fideh l-inkwiet ma waqaf qatt. Bil-fazzjoni ta' Delija ma tara xejn majn mal-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Qegħdin f'stat tal-biki. Ivan Bartolo botta lejn Adrian Delija qal li kien għażla ħażina u għamel akkuża li ġie elett bingan. Fil-fatt fl-elezzjoni għal ħatra ta' kap, Jean-Pierre De Bono, ir-raġel ta' Kristi De Bono, uża prokuri b'firem folots biex seta' jiġbor dokumenti tal-voti ta' tesserati għall-elezzjoni għal ħatra ta' kap tal-Partit Nazzjonalista li waslet għal ħatra ta' Adrian Delija fit-tmum tal-partit. Għall-għażla ħażina li jsir, forsi wkoll għax tkun ġejt elett b'mod ingannat. F'ġimgħa ta' maltemp kbir għal Partit Nazzjonalista, Ivan Bartolo botta lejn Kristi De Bono qal li nħolqot maltempata u ħaqqat ix-xarrab jekk ma jkollix umbrella. Metafora li juża sabiex jgħid li Kristi De Bono għandha tirreżenja wara li iltaqet ma' Jorgen Fenech u talbitu kamra b'xejn għal Partit Nazzjonalista. Min joħloq maltempati, Sinjor President, issa jistenna li jixxarrab. Jixxarrab bix-xita. U allura min jixxarrab u ma jkollux umbrella, jiena ngħidlu ħaqqu. Jew ħaqqa. F'bott oħra lejn Kristi De Bono, Ivan Bartolo qal li kieku tirrispetta l-partit tirreżenja. U kieku vera tħobb l-organu minn fejn inti ġej, minn fejn inti ġejja, minn dak l-organu li jien qed nirrappreżenta, allura jien bil-fors jekk jiena l-imġiba tiegħi mhijiex etika, jekk l-imġiba tiegħi mhijiex kredibbli, jekk jien qed inħammeġ lilek, jekk jien qed inħammeġ lil sħabi, allura hemmhekk hija ikolli warab f'ġemp. Ivan Bartolo tkellem fil-plural u qal l-unika tama ili jtiru mill-politika. Botta lejn Adrian Delija u Kristi De Bono sabiex jirriżenjaw. It-tnejn qegħdin jaffaċċjaw akkużi serji b'De Bono titlob kamra b'xejn mingħand negozjant li kien fil-mira tal-partit u Adrian Delija b'akkużi ta' ħasil ta' flus. U allura dak ix-xaħat li żbalja għandu jwarrab, għandu jitlaq. U allura itiru l-barra mix-xena. Dik hija l-unika tama. Id-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo qal li għax huwa tkellem il-verità wara d-diskors tal-ħamis fil-għaxija se jiġi kritikat. Il-bniedem li ma jaqbillux jisma' dak li jrid ħafna drabi mbagħad ngħajrek. U forsi jiena wkoll hekk ħajġri li wara dan l-aġġornament imma mhix problema. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.